Bosta anzjani qed jispiċċaw imbeżza kif jaraw scooter ġej lehom u l-mod kif ħafna minn dawn l-scooters qed jispiċċaw mitluqa f'nofs bankini u passaġġi qed tkun problema oħra għal persuni b'diffikultà ta' mobilità, persuni f'wheelchairs u oħrajn pushchairs. Fl-aħħar snin f'pajjiżna l-użu ta' dawn l-scooters żdied ferm. Iżda l-mod kif qed jiġu użati mhux dejjem qed ikun konformi mar-regoli ta' traffiku u jgħid saħansitra xi drabi ikun ta' periklu għal min jinserta għaddej bil-mixi minn ħdejhom. Minħabba fekk is-sindki tal-lokalitajiet li jiffurmaw ir-Reġjun il-Lvant sejħu konferenza tal-aħbarijiet li matula appellaw għal regolamentazzjoni aħjar fuq dawn l-scooters u infurzar kif suppost. U l-Reġjun l-Kunsillu Lokali m'għandhom il-mezzi biex jinforzaw ir-regolamenti. Ġifieri l-awtoritajiet li taħtom taqa' ir-responsabilità tal-inforzar inħossuhom li għandhom ikunu preżenti iżjed. Anthony Kirkop, President ta' Reġjun, qal li filwaqt li l-Kunsilli jifhmu l-importanza ta' mezzi ta' trasport alternattivi, dawn ma jistgħux jinjoraw ir-regoli ta' traffiku u ma jistgħux jintużaw għad detriment ta' min ikun miexi jew qed juża l-bankina. Jista' jsir titjib fir-regolamenti ħalli żgur ikunu evitati ċertu ikun hemm iżjed ċarezza biex ngħidu hekk kif għandhom jintużaw, eċetera. Skont ir-regoli li jeżistu bħalissa dawn l-scooters jistgħu jinstaqu fuq bankina, promenade, bike lanes u żoni pedolali sa massimu ta' 10 km fis-siegħa u fit-toroq skont id-direzzjoni tat-traffiku u b'veloċità massima sa 20 km fis-siegħa. Madankollu bosta huma drabi meta dawn il-vetturi jinstaqu b'veloċità qawwija anke fost in-nies fuq il-bankini u mhux darba jew tnejn tarhom misjuqa kontra d-direzzjoni tat traffiku b'ħud jużawhom bħala forma ta' divertiment aktar milli bħala mezz ta' trasport. Anthony Kirkop qal li fil-bidu ta' Ġunju r-Reġjun talab ma' Transport Malta biex ikun hemm aktar diskussjoni dwar dan. Madankollu sa issa għadhom qed jistennew tweġiba. Fil-waqt li meta l-istess reġjun ressaq it-ħassib tiegħu lill-Ministru Aaron Farrugia u talab li dawn l-ilmenti jintbagħtu bil-miktub. Sa issa r-reġjun għadu qed jistenna it-tweġiba anke mill-Ministru.